Il-festivals internazzjonali f'Malta ma jonqsux u l-Victoria International Arts Festival issa sar festival rinomat u wieħed mill-aktar li jdumu fil-gżira ta' tliet għoljiet. Il-21 edizzjoni ta' dan il-festival mifrux fuq 5 ġimgħat mis-6 ta' Ġunju sad-9 ta' Lulju u jwiet għażla wiesa ta' kompożituri u mużiċisti minn madwar id-dinja. Maestro Joseph Villa kif jaf kulħadd ismu speċi kien istituzzjoni għaw Malta u anki beyond. Kellu talenti diversi, kien kompożitur, conductor, researcher, għallim u mentor ukoll, qed tifhem u organizzatur prima kwalità. Bħala composer nistgħu ngħidu kien l-iktar persuna li Maltija li ġiet speċi performed mad-dinja kollha b'commissions ġejjin prattikament minn kull imkien. Introduċa Malta bħala conductor xogħlijiet kbar bħal Carmina Burana, Ninth Symphony da qed nitkellmu lura fis-70s. U wkoll bħala researcher naħseb bir-raġun huwa speċi magħruf bħala the father of the revival movement għaliex beda dal-interess li hemm trement fil-riċerka f'mużika antika Maltija li tinsab mhux esklusivament, però l-parti kbira tagħha il-Mużew tal-Imdina, l-Arkivi tal-Imdina. Li jumbat ovvjament ġenera ħafna interess f'composers, f'studenti, professjonisti li għamlu teżijiet fuqhom li jsiru performances u dan imur lura għas-snin 70. Il-Victoria Arts Festival għandu bidu kemm xejn ġifieri inauspicious ngħidu bl-Ingliż għaliex huwa ċċentrat fuq il-festa li ssir kull sena fit-tielet ħadd ta' Lulju ta' San George Għawdex, fimt li huwa patron saint Għawdex. U aħna konna inna nagħmlu kunċerti leading up għal-festa biex nagħtu dimensjoni kulturali ftit iktar elevata mill-affarijiet popolari huma importanti immens, fimt li huma komuni għal-festi kollha. U aħna ridna nagħtu l-festa tagħna speċi timbru ftit iktar kulturali għoli. U minkejja li bdejna uffiċjalment speċi bdejna nirrealizzaw isma' aħna qed nagħmlu 4 kunċerti, 5 kunċerti għax ma nagħmlux ma nsejħulux festival. Qed tifhem jiġifieri kien il-brainchild tiegħu u tagħna flimkien għax dejjem ħdimna flimkien il-kumitat. U speċi għadna li qed nagħmlu 4-5 kunċerti qabel il-festa, norganizzawh bħala festival, jiġifieri minkejja li beda uffiċjalment ġi speċi regolarizzat, formalizzat bħala Victoria International Arts Festival fi-1997, is-sena oħra laqna l-20 sena. Minkejja hekk ilu l-bidu tiegħu jafu 10 snin, 15 sena qabel. Irridu kemm jista' jkun inżommu l-legacy ta' Maestro Vella. Il-programm ġie stabbilit kważi sena ilu għax dan tixħad iġġib kuntatt man-nies f'ġimgħa. U żammejna eżatt kif ippjanah hu. Qed tifhem magħna. Ġifieri ma ħajkun hemm xejn assolutament differenti. Ħlief of course li hu kien imexxi jiddiriġi l-ewwel kunċert mal-MPO u l-aħħar kunċert mal-MPO mal-Malta Philharmonic Orchestra u minflok ovvjament ġibna persuna oħra li huwa Maestro Philip Walsh li ħdimna miegħu wkoll diġà nafu xulxin u b'rispett kbir anki onora l-programm li kien diġà għażel Maestro Vella u ħanibqgħu għaddejjin li hemm kontinwazzjoni li naħseb li sbaħ ħaġa nistgħu nagħmlu biex nonoraw il-memorja tiegħu. Bażikament hemm 35 kunċert li kuljum b'eċċezzjoni waħda ġurnata minnhom ma nagħmlux kunċert għax ikun hemm festa viċin ir-Rabat u jkun hemm ħafna storbju. U bażikament huwa magħmul minn chamber concerts, chamber music concerts. Infatti hemm 23 formazzjonijiet chamber differenti dis-sena. Ġo nofs il-festival nagħmlu wkoll mini festival ta' barokk. Tifhem, nies ġejjin minn diversi pajjiżi tad-dinja li doqqu fuq period instruments, ħassir pereżempju il-Sabat Mater ta' Pergolesi u affarijiet kbar. Din kienet qisha terremota għalina, fimt? U anki l-mod kif ġrat kienet ħażda u xokk għal Malta kollha, fimt? Speċjalment of course għal min kien jaħdem viċin tiegħu ħafna. Aħna dejjem ħdimna miegħu u għalih. Allura ħanamlu minn kollox biex il-memorja tiegħu u x-xewqat tiegħu nibqgħu nġedduhom. it-tagħlim li ħadna minn għandu, l-ideat tiegħu, il-kuntatti tiegħu, il-kreatività tiegħu, is-simpatija tiegħu, dik nħoss li ħatenna biex kemm jista' jkun
namlu dak li dejjem xtaq u dak li għandna f'moħħna fuq il-Victoria International Arts Festival. Li huwa festival kbir, sempliċi fil-dak tiegħu, casual fil-dak tiegħu li nonoraw il-free entrance policy li kien ħobba ħafna u aħna ħnamlu minn kollox biex dik inżommuha u koll kien champion tal-volontarjat.